Min l li ġej, il-publiku sejkun jistaj għamil użu mit-trasport publiku permets ta' ħames cards ġodda, marufa bħala tal-linja kard. l iskop prinċipali tal-kards u biex li vjadġar ta' trasport publiku ikun i faċilitat, kif spiega Daniel Grek, id direttur kummerċjali tal-Molta Public Transport. Kull mandek i il-li titla fuq tal-linja t-missi l-kard fejn indikat u t ipadihel il-ġawad poġi bil għeda Il-sistema tal kardi il-ġdida taħdem permezz ta' kreditu per il-li jintuza biex ti Il-kreditu ma jiskadix, ħafna e, metodi differenti biex jintizzit il-kreditu fuq il-kartijak, tista il-kreditu online, tista iċempel il il-call center tana, tista iżur wieħed minn iħwienet tagħna, tista iżur ħanut tal-mol post. Kull kard għandan u limiti differenti. Vjaċ tasatejna l-adulti se jiswa 75 centesmu. Dawk li jvjaġġaw ta' kull-jum jistaw jishtru kard ta' 26 euro fi x biex bekk ikunu għetji jvjaġġaw b'86 centezmu bis għal kull-jum. Għalli studenti vjaġġ u kol se jiswa 75 centezmu u l-massimu li sa' jonfqu u f u għatawet 20 euro. Meta jintlaħa il-limitu ma tibqax tħalla sal vjaġġi fl-istess ġurnata, ġimma jew xahar rispettivament. Meta inti persuna li għanda il-tal-linja karda l-anzjani titla fuq il-tal-linja u tmissir il-kard fejn indikat juhri la 25 centezmu. Jek tmiss miss il-tini darba jieħu 25 oħra minn hemm il ddim tħallas iktar. Tfal taħt l-erba snin jivjagġaw bxejn. Fil-waqt li n-nolla s-servizzi ta' bill-lejl sejkun ta' 2,50 euro għal kul minn għandu tal-linja kard. Julio Tironi, id-direttur ta' divizjoni ta' trasport ta' autobuses de Leon, għalli din s-sistema setiġi implementata biex jitnaqas la' mont ta' biljeti li inxtraw minnanti x-xufira. Fil-fat, l-unika biljet li sejkun jista' inxtara minnanti x-xufir huwa dak ta' vjaġ bi prezz ola minn normal. Il-publiku u għamħedġeġ biex jirreġistra l linja Card billi jitħol fuq il-sit www.tallinja.com jew nkella jċempel fuq il-numru 21 222 000.